gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista, l-ekonomija għad komplet ikber, però mhux għaskapitu għall-ambjent, mhux għaskapitu għall-kwalità tal-ħajja tan-nies, mhux għaskapitu ta' ulidek li ma jkollhomx futur f'pajjiżna. Ekkujiet il kap tal-Parti Nazjonista Bernard Grek f'intervista li kellu l-erba fuq l-istazzjon Netfem, meta kienet jitkellem dwar il-situazzjoni ta' pajizna. Speċjalment wara l-publikazzjoni tal-Eurobarometer li wera li l-Maltin la u l-Awċin u mankwetati ferm dwar il-direzzjoni la' qabat pajizna. Mżon, nerġanajt, ta' deċizjoni ta' lejn li rridu njihdu bis U meta nejdu deċizjoni ta' Saftit zminilu konna għedin n l il gvern biex d deċizjoni ta' roberta Bela fil vern u għandu l-autorita' u l-obligu u l-mandat tal-poplu biex jitajjib l-ħajja tal-nis. l konna n-buttaw li l-għodin. Dak għadmirna pal-oppozizjoni. Kien hawnhekk fej Bernard Greke rimarka li l-poplu qed li qed ifittex gvern alternattiv li għandu jkun il-Parti Nazzjonista, partit li diġà qed joħroġ b'diversi proposti. Fl-aħħar il-Parti Nazzjonista ppreżenta tliet mozzjonijiet li jiffukaw fuq l ħtieġa ta' model ekonomiku ġdid u viżjoni t eccellenza L-isfida tal ħajja u l-governanza tajba u l integrita fil-politika. Mudell ekonomiku ġdid li huwa model ekonomiku ta' kwalità fejn imorru għal jobs ta' kwalità li jħalsu ħafna iktar, ħafna iktar mill-jobs li qed joffri dal-gvern li huwa ħafna minnhom ta' cheap labor. għal kwalità fl-ekonomija tagħna li tattira l-investiment barrani ta' kwalità u rett u tajjeb mhux dak li rridu jiġi ħawdu jiġu f'pajjiżna, f'pajjiżna jiġi min irid jinvesti bis-sewwa. Tajjeb, mhux min irid ta' parsi jibni università, fantasma. Jow minn irid tiġi l-esptarijiet, mhux dawk li of pajizna aħna ma nixx nambuhom il tajjeb. U jkun naiva gvern li jadotta model ekonomiku li jkun qed wessa l-opportunitajiet imma l-opportunitajiet ta' veru għal Bernard Grek għal l-nies għet għafetwanti minn qasijiet serji tal-gvern laburista li la għet jinjora dawn il-kwistjonijiet. Tanz l-poplu għet uħossu abbandonat. Kien għalek li Bernard Grek kapella biex u l-Partit Nazjonista fil-maratona ġbirta fondi li s sir nar il-ħat li ġej. Għet nistieden li l-kull minn għet jisma. Ma mux li l kombis intkom jintkom tħajru l-ħatiju li Is-sieħbu fit-triq ta' suċess ta' dan il-partit, għalix meta jintkom tkun edin ta' donazzjoni lil-Partit Nazjonalista. Tkun edin tatuna l la' poċ għed tibatu messaċ politiku li għantu għam edin ta' poċġawna. Tkun edin tatuna la' poċ finanzjarju biex inkomplu l-ħidma ta'na. Imma tkunu u kol edin tissihbu fi suċċess il-li konvent li fl-imkien sen kun edin noħolgu. Kristi Mamo, Annet News.